Vitals Global Healthcare ċaħdet allegazzjonijiet li saru minn kelliema tal-Partit Nazzjonalista fil-konfront ta' uffiċjali tagħha. Fis-stqarrija l-investituri privati li se jibdlu l-istarijiet San Luqa, Karin Grek u dak Ġenerali Fawdex referew għal konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista li matula saru diversi allegazzjonijiet fosthom nuqqas ta' trasparenza. Saħansitra l-kumpanija qalet ukoll li tirriserva dritt li tfittex rimedju bil-liġi li tħares id-drittijiet u r-reputazzjoni tagħha kemm jista' jkun. VGH qalet li qed tikkomunika mal-medja f'diversi okkażjonijiet u kienet trasparenti dwar il-kwistjonijiet kollha mresqa inkluż fuq kwistjonijiet imqajma dwar il-benefiċjarji u kif l-investituri fil-VGH skoprew lil Malta bħala opportunità ta' investiment. Għamluha ċara li dawn il-mistoqsijiet ġew imwieġba u pubblikati riċentament fil-medja. Il-kumpanija qalet li fil-waqt li tifhem li proġetti ewlenin ta' importanza nazzjonali jkunu suġġetti għal skrutinju legali u pubbliku, mhux aċċettabbli il-mod kif qed ikunu mdawra u fabbrikati stejjer u ppreżentati lil pubbliku Malti għad-detriment tal-partijiet kollha involuti. Barra minn hekk VGH tenniet li għalkemm daħlet fi ftehim mal-Gvern tibqa' entità privata li tkun ikkompetit fi proċess ġust u kompetittiv t'offerti. Il-kumpanija firmat ftehim konformi mal-liġi lokali u internazzjonali u qed tagħmel l-almu tagħha biex tiffoka fuq il-kura tas-saħħa u jiksbu l-aħjar riżultati għall-pazjenti. VGH fakret li hija msieħba mawħud mill-ikbar ismijiet tal-kura tas-saħħa b'mod trasparenti u se tkompli tippromovi kollaborazzjonijiet u sħubija li jsaħħu t-twassil tas-servizzi tagħha.